Tnedit konsultazzjoni pubblika dwar politika kulturali nazzjonali ġdida għall 10 snin li ġejjin. Din il-politika ġdida ser tkun qed tkompli fuq it-titjib li sar fis-settur kulturali fl-aħħar snin, filwaqt li tindirizza l-bżonnijiet li hemm fir-realtajiet tal-lum. Id-direttur fih dan id-Direttorat tal-Kultura Mario Azzopardi spjega li t-tema rikorrenti f'din il-politika hija t-titjib tal-ġid tan-nies permezz tal-kultura. Stqar kif din il-politika fiha 178 eżitu imsawra madwar 8 temi prinċipali. Azzopardi spjega kif it-tisħiħ tal-infrastruttura kulturali f'pajjiżna kienet waħda mill-punti indirizzati fil-politika. Tkellimna ħafna wkoll dwar l-infrastruttura kulturali għaliex għalkemm aħna monijin bħafna imma wkoll għandna xi nuqqasijiet li naħseb illi pereżempju għandna bżonn konsert hall għal l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Għandna ħafna teatri mitluqin ejja naraw kif se nsibu użu għalihom flok binja mitluq hemmhekk kif proġett li diġà beda. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Jose Herrera, spjega kif din il-politika hija froċċur ta' ħidma ta' working group li ser ikompli jibni fuq is-suċċessi miksuba fl-aħħar snin f'dan is-settur. Kien wasal iż-żmien illi nimmaturaw dik il-politika anki in linja tal-politika Ewropea u anke in linja ma' politika internazzjonali ta' dik li hija sostenibilità. Il-konsultazzjoni pubblika ser tkun qed tintemm nhar it-12 ta' April illi ġej.